Dawk li jħobbu l-annimali aktar li semgħu bl-istorja ta' Meadow, kelb ta' razza Brittany Spaniel li kien abbandonat u li miet ta' sentejn biss minħabba komplikazzjonijiet f'saħħtu kkawżati mis-sandfly. Iltqajna ma' Sidu Keith Spiteri u ma' Meja, kelba tal-istess razza li naqdet mal-familja tagħhom. Quddiem il-kappella tal-Madonna ta' Ħal Xluq fis-Siġġiewi Keith ġeddet magħna l-memorja ta' meta ltaqa' ma' Meadow 5 snin ilu waqt il-ħidma tiegħu mal-Caritas. Kellna attività f'din il-kappella ta' warajja tal-miliet u waqt li konna nippreparaw daħal dan wandering around mbagħad poġġara fuq kuxtejja. U minn hemmhekk baqa' magħna. Jgħid li l-imħabba li taħtu l-ħajtu anke jekk qasira kellha impatt kbir fuqu. Meadow ġi f'dan iż-żmien fejn kont emozjonalment naqra kelli bżonn naqa' support. Prattikament ġifieri jiena kważi lilu biss kelli apparti l-familja tiegħi. Wara xi żmien Meadow maratu l-istorja tiegħu fuq il-midja soċjali messet ħafna qlub. Pejjeż tal-annimali huma ħafna, però għal-grazzja tal-Alla n-nies li ma jafunix għanuna fuq li għanuna u stajt nagħti l-aqwa lil Meadow. Minkejja li rċieva l-aqwa kura l-ġisem ċkejken ta' Meadow ma felaħx iġġieled iżjed, iżda l-istorja tiegħu ma ntemmitx hawn. Keith ġie mħeġġeġ jippubblika ktieb dwar l-istorja ta' Meadow, esperjenza li baqgħet anqal fih emozzjonijiet qawwija tul 3 snin li dam jaħdem fuqu. Kont nikteb u nibki. Huwa terapeutiku ħafna, xi ħaġa sabiħa li nsemmi hija l-ktieb għalkemm jibbaża fuq storja ta' mħabba bejn bniedem u annimal. Veri hija storja ta' marda, però hija storja ta' perseveranza u tama. Il-ktieb Meadow qalb ta' gwerrieru miktub mill-perspettiva tal-kelb. Keith jgħid li l-profitti mill-ktieb se jmorru kollha biex jgħinu annimali oħra biex bekk jagħti lura lill-komunità li għenet tant fl-ispejjeż mediċi ta' Meadow. Ħallejna lil Keith fil-kumpanija ta' Meja li kuljum tgħinu jagħlaq ftit mill-ġerħa li ħallilu Meadow.